Friends of the Earth Malta tal-Moviment Graffiti u Rota kkundannaw bil-qawwa il-proposta biex jinbena pont pedonali bħala parti mill-proġett tal-Msida Creek. L-NGOs innotaw li proposti simili biex jinbnew pontijiet pedonali bħala parti mill-pjanijiet oriġinali tal-proġett kienu diġà ġew miċħuda fl-2020 għal diversi raġunijiet. Huma qalu l-prijorità ta' pont fil-lokalità ma tkunx is-sigurtà u l-konvenjenza ta' min ikun għaddej bil-mexi, iżda li tejjeb il-fluss ta' traffiku. U n-nies minn fuq jaqsmu triq b'mod rapidu u sigur bl-użu ta' dwar pedonali kif dejjem kien isir ser ikollhom jieħdu rotta itwal, jitilgħu diversi sulari jew rampi jew jiddependu fuq l-iftijiet li ħafna drabi ma jkunux qed jaħdmu. Fis-qarrija l qdiet insistew li pont f'dik iż-żona joħloq periklu għas-sigurtà aktar milli jkun miżura ta' protezzjoni. Barra minn hekk, pont bħal dan fl-Msida ma jkunx inklusiva għall-anzjani, persuni b'diżabilità jew b'diffikultajiet ta' mobilità, ċiklisti, persuni li jkunu qed iġorru oġġetti jew dawk bil-pushers. Intant l-istess saqdiet innutaw li hemm nuqqas ċar ta' trasparenza dwar għaliex il-pont ġie propost mingħajr konsultazzjoni u ġie impost fuq il-komunitajiet wara li kien diġà miċħud 6 snin ilu. Jekk il-Gvern tassew serju dwar mobilità inklusiva, sigura u aċċessibbli għandu jiżgura l-konnettività għal min jimxi u ċiklisti tkun tassew priorità f'kull proġett infrastrutturali maġġuri. Bħala NGOs li jirrappreżentaw l-ċittadini u ma talbu l-infrastruttura tindirizza l-bżonnijiet preżenti u futuri ta' kulħadd, miż-żgħir sal-kbir, bil-mixi jew bir-rota u mhux biss tal-vetturi. U jeħtieġ soluzzjonijiet li ma jerġgħux iduru madwar l-istess idejat qodma u għajjenin.